F'intervista mal-Gazzetta The Sunday Times, il-kap tal-Oppożizzjoni Lorenz Gonzi żvera kif wara l-ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista hemm possibilità kbira li huwa jirreżenja mill-Parlament. Gonzi qal li jixtieq jirreżenja sabiex bekk kulħadd ikun jista' jikkritika d-deċiżjonijiet illi ħa matul dawn l-aħħar 5 snin b'libertà. Kritika li fi kliemu ma tkunx tista' ssir sakemm idum issom is-siġġu parlamentari tiegħu. Matul din l-intervista Lorenz Gonzi kompla jiddefendi lill-eks Ministru Austin Gatt fejn iddeskrivih bħala persuna effiċjenti li rnexxielu jimplementa riformi kbar f'pajjiżna. Meta mistoqsi dwar ir-raġuni għalfejn Austin Gatt baqa' jżomm il-kariga ta' Ministru filwaqt li kienet imexxi l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista, huwa qal li huwa rid li Austin Gatt jibqa' jżomm il-kariga ministerjali tiegħu għal ġid tal-pajjiż. Il-kap tal-Oppożizzjoni stqarri li l-ar deċiżjoni li ħa matul din il-leġislatura kienet dik dwar iż-żieda ta' 500 euro li tali lu nnifsu u lil sħabu l-Ministri. Gonzi ammetta wkoll li kien tilef kull kontroll fuq il-kwistjoni tal-onorarja, kwistjoni li fi kliemu pruvat tiġi riżolta b'metodi ħżiena ħafna illi ħallew riżultati diżastrużi għall Partit Nazzjonalista. Matul din l-intervista Lorenz Gonzi jikkritika bl-aħrax lill-eks deputat nazzjonalista Franco De Bono fejn akkużah li batlu eluf ta' messaġġi f'kull ħin tal-ġurnata. Messaġġi li fi kliemu wħud minnhom kienu saħansitra mimlija attakki personali. Il-kap tal-Oppożizzjoni rrefera għal De Bono bħala politiku li jsabbat saqajh u waħda mill-akbar raġunijiet għad-disfatt elettorali li ħal Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. U għatem l-intervista tiegħu billi saħaq li bħalissa qed jgħix ħajja kwita ħafna flimkien ma' martu Kate li ta' kuljum qed qawwilu qalbu tgħidlu kemm irnexxielu jħalli warajh pajjiż b'saħħtu u li jagħmel avvanzi kbar taħt it-tmexxija tiegħu.